F'seduta ta' 6 sigħat komplet il-kumpilazzjoni tan-negozjant Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Komplew jinstemu aktar recordings bejn il-middleman Melvin Thoma, ix-xut ewlieni, u Jorgen Fenech. F'recording li nstemet quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello nstemet konverzazzjoni fuq l-eks assistent kummissarju Silvio Valletta. Din il-konverzazzjoni saret f'Diċembru 2018. Melvin instema' jgħid: "Bdew jitkellmu fuq illum il-qorti. Jorgen wieġeb: "Iva, għalhekk ċempilli u ġej għall-whisky." Melvin saħaq ħajtneħħa u Jorgen wieġeb: "Le, Alla ħares." Fil-qorti Melvin Thoma qal li ma xtaqx li Silvio Valletta jitneħħa minn assistent kummissarju għax la Jorgen Fenech kien jgħidlu li tieħ l-informazzjoni ma kienx jaqbillhom li Valletta jitneħħa. Bjorgen Fenech qal lil Melvin Thoma: "Imma jekk jinqala xi ħaġa ħankunu nafu qabel, serraħ rasek." B'Thoma qal li Fenech kien jgħidlu li kien hemm Silvio Valletta kif ukoll Keith Schembri ituħ l-informazzjoni. Thoma beda jiġi mistoqsi mid-Deputat Nazzjonalista u l-Avukat Jason Azzoppardi bil-Maġistrat Rachel Montebello wissiet lil Azzoppardi biex ma jdaħħalx kliem fħalq ix-xut meta beda jsaqsih dwar Silvio Valletta. F'din ir-recording instema' l-kliem: "Istra mela ħall flus minn għandhom ukoll." Thoma qal li għalhekk għax Jorgen Fenech qallu li l-fulu ħall flus minn għand Chris Cardona. Madankollu l-isem ta' Chris Cardona ma semma qatt. Melvin Thoma dan biex ftakar min kien issemma f'din il-konverzazzjoni li kellu ma' Jorgen Fenech. F'dan l-istess recording, Jorgen Fenech instema' jgħid lil Melvin: "Aqbad it-tifel u mur bil-kwiet." Melvin qal li kien ser vaganza mal-familja għall-ewwel tas-sena f'Londra. Li ma' vaganza l-ammont tagħha kien ta' 5,000 euro u tħallset minn Jorgen Fenech. Melvin Thoma qal: "Għamilt li kuraġġ ta' żiemel issa." Qal li għalhekk għax Jorgen Fenech kien qallu li mhux se jinqabdu. Issemma wkoll l-avukat Arthur Azzoppardi. Melvin Thoma qal li Jorgen Fenech qallu li Arthur Azzoppardi ġabar xi flus għal koħħu, Vince Muscat, wieħed mill-allegat eżekuturi tal-qtil ta' Caruana Galizia. Intant is-seduta mistennija tkompli nhar it-tnejn bl-Ispettur Keith Arnaud qal li Keith Schembri għandu jitlab bħala xhud fis-seduti li jmiss, hekk kif l-investigazzjonijiet fuqu għadhom għaddejjin. Nofs il-ħin tas-seduta nstemet fil-magħluq minħabba li fir-recordings instemmu affarijiet sensittivi mhux biss dwar il-qtil imma anki dwar każijiet kriminali oħra li qed jiġu investigati mill-pulizija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.